Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Skużawni, kont qed nagħmel ftit eżerċizzju. Matul il-ġurnata dejjem insib ftit ħin biex nagħmel ftit eżerċizzju. Kontu tafu li l-eżerċizzju huwa wieħed mill-aħjar modi ta' kif nieħdu ħsieb tagħna nfusna? Nistgħu nagħmlu l-eżerċizzju matul ħafna ħinijiet mill-ġurnata. Ma tridux illum tippruvaw tagħmlu ftit eżerċizzju miegħi intom ukoll, ha? Ara, ħanaqbżu hekk ara. Imma għal 5 darbiet. Lesti? Tlaqna! 1, 2, 3, 4, 5. Tridux nippruvaw nagħmlu għal 10 darbiet. Lesti? Mela tlaqna! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ejjejtu! Lil Żiżi qed iċemplilha xi ħadd. Min jaf min? Lil Żiżi qed iċemplula sħabha biex jistidnuha biex toħroġ tiltaqa' magħhom għal-logħba ballun u ftit eżerċizzju. Sew tagħmlu tilagħbu ftit bil-ballun la ħareġ temp sabiħ? Qabel jibdew jilagħbu, Żiżi tgħidilhom li tajjeb li jagħmlu ftit eżerċizzju ħafif. Isa, kollha f'daqqa. 1, 2, 3. Proset ħej! Kika m'għandix aptit tilab bil-ballun u minflok se tagħmel ftit eżerċizzju differenti. Se toqgħod taqbes il-ħabel. Nistgħu nibdew nilagħbu. Żiżi u sħabha ejjew jilagħbu bil-ballun u se jifqu jistrieħu ftit. Il-laħwa kemm ħarġilkom għaraq, ġrejtu mhux ħażin wara l-ballun? Baba qed qasmilhom ftit ilma għax importanti ħafna li waqt il-logħob u l-eżerċizzju nixorbu l-ilma spiss biex inżommu f'saħħitna. Issa Żiżi u sħabha qed jiddeċiedu li jmorru mixja fil-kampanja. Mixja fil-kampanja tagħmlilna ħafna ġid għal saħħitna. Inkunu qed niċċaqalqu nżommu attivi u nkunu qed ingawdu id-natura wkoll. Hemm ħafna modi ta' kif tistgħu tagħmlu l-eżerċizzju, bħal pereżempju tmur xi mixja fil-kampanja, jew kellha tiġri ġirja ma' sħabek, jew anke tagħmlu xi tellieqa flimkien, jew anke forsi taqbżu ftit ħabel. Jekk ma ssibx ħin, dejjem tista' tagħmel ftit eżerċizzju id-dar kif għadna kemm għamilna flimkien. U jekk inti tipprattika xi sport bħal futbol, jew l-awm, l-atletika, l-ġimnastika, sfin, mela żgur tkun qed tagħmel eżerċizzju u żomm ruħek attiv. Ara, dan żgur tafu minnu? Jibda b'littra I. Ilma, dan huwa l-ilma. U tafu għalfejn ġie l-ilma llum hawnhekk? Ġie biex ifakkarna kemm importanti li nixorbu ħafna minnu, speċjalment jekk tkun qed tagħmel l-eżerċizzju. L-ilma huwa l-aħjar xarba li nistgħu nieħdu għax ma fiex zokkor jew affarijiet oħra li jagħmlu ħsara lil ġisimna. Grazzi Ilma, grazzi tal-li ġej tgħidilna kemm int importanti. Mixja. Ġerja. Biż bil-ħabel. L-eżerċizzju. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.